Inselmilkom dan huwa Time Stock fid-9 ġimgħa tal-ġuri ta' Jürgen Fenech. Qed nagħmlu ftit iktar kmieni mis-soltu dal-episodju għaliex aħna qed niffilmjaw illum l-erba' filgħodu għaliex il-bieraħ it-tlieta spiċċa jixed Jürgen Fenech. U allura għedna ma jagħmilx sens nistennew sal-ġimgħa għalhekk qed nagħmlu episodju qisu f'nofs il-ġimgħa biex ngħidulkom x'ġara f'dawn l-erba' tiem jew tliet tiem u nofs li ilu jixed Jürgen Fenech. L-ewwel qed iridu ngħidu Klara l-ewwel qed grazzi ħafna tal-li qiegħda magħna bħal dejjem. Irridu ngħidu li dali ġara da 3 tiem huwa inkredibilment rari. Ġifieri ma tiġri kważi qatt illi l-akkużat jixed. Eżatt, mhux qatt. Kważi qatt. Imma mhux normali, mhux daqstant komuni l-kelma. Okay. Li jixed. Ġifieri mhijiex ġifieri din għax forsi minn ma jsegwix il-ġurijiet closely kif qed insegwu dan, jgħidlek di forsi normali dejjem tiġri li ħafna drabi. Jiena ara jekk għamilta xal-ġurijiet 3 darbiet rajta. 3 darbiet rajta, waħda minnhom di. Eżatt. U l-argument għalfejn m'għandux xixed u għaliex jibżgħu l-avukati tiegħu jgħidu l-isma' ħer ma tixiex għax jibżgħu li jinkrimina aktar ruħu. Mhux hekk. Jgħidlu għalaq ħalqek għax forsi hemm ċans neħelsu jekk talaq ħalqek. Ma nafux hekk ma nafux kien il-każ dal-każ. dal-każ. Sal-aħħar tal-akkużat. U fl-aħħar mill-aħħar jrid jiddeċidi. Ekku. U ovvjament fuq parir tad-difisa. Issa hemm min qed jgħid Jürgen iddeċida li jixed bħala last resort għaliex qed jaħseb li Hemm ħafna spekulazzjonijiet, hemm min qed jgħid mhux ħajinżel waħdu, ħajniżel ħafna nies miegħu. Hemm min qed jgħid isma' tjara l-ġuri ser kontri, allura ma jteżwel issa isemma leħnu jgħid tiegħu. Min qed jgħid hekk. Ilna ħafna ngħidu għadi. Jekk Jürgen jinduna li se jinżel kulħadd miegħu. Issa kien iċ-ċans li jinżel kulħadd miegħu f'da 3 ijiem. Il-min niżel. Iktar mill-min niżel fuq min smajna. Smajna fuq Kit u smajna fuq Melvin Tewma. Ġifieri verżjonijiet kompletament differenti minn dak li qed jallegaw kemm Kit u kemm Melvin Tewma waqt il-ġuri stess. Kit u Melvin, insomma Melvin m'hemmx itniżillu għax Melvin ħal-maħfra. Imma Kit isu. Imma prova jiskreditaha ovvjament. Lax meta kienet tintqal fil-bidu kien hemm l-idea li ħajniżel il-gvern jew hekk ħajniżel ħafna politiċi. Ma tidirx li. Le, ma semma. Laqas kien hemm effert biex dil ħaġa. Le. Mela. ħanibdew nippruvaw. Anke jien ħanipprova nagħmel effett kbir biex niftakar kollox. Għal Jürgen, mela. Mela bdejna Friday war nofsinhar. Eżatt, beda Friday war nofsinhar fil-mument li konna qed niffilmjaw l-episod tal-ġimgħa l-oħra. Wara tax-xogħliment. Eżatt, ma stajniex dak il-ħin bdejna ngħidu xi ħaġa ta' malajr, wara eżatt, wara li kien kważi waqa' kollox. Imma mela biex nibdew biex nifhmu għax issa f'dat 3 ijiem, Jürgen kien ċar ħafna fuq x'inhi id-difiża tiegħu kif qed jiġġustifika lilu nnifsu biex jgħidilhom sibuni mhux ħati. Imma biex nifhmu l-kuntest ta' dik iridu nagħtu l-kuntest għax kien qed jgħid Melvin. Li Melvin huwa l-star witness, il-prosekuzzjoni qed isserraħ kważi totalment. Hemm ħafna hemm evidenzi oħrajn, recordings u hekk, imma ħafna mill-evidenza tal-prosekuzzjoni x'qed jgħid Melvin. U Melvin qed jgħid isma' Jürgen qabbadni konna l-Blue Elephant darba minnhom meta jgħid li kienet. F'April? Ġimgħatejn ġimgħat qabel elezzjoni jgħid. Ta' 2017. F'April ta' 2017 konna fejn il-Blue Elephant. Batalih. Dak ir-restorant, batalih u Melvin jgħid Jürgen qalli sib il-George de Giorgio tal-Hitman u għax irid noqtol il-Defni għax ħatoħroġ xi ħaġa fuq Uncle Ray. Eżatt. Ma dak xejn Melvin. Issa, dil-ġimgħa Jürgen ammettija din li qallu hekk. Le. Anzi, pjuttost bil-kontra, Jürgen qal illi ma jistax ikun illi seħħed f'dak il-perjodu għaxu għamel April kollu imsiefer. Apparti minn hekk, biex ikompli sostni dal-argument, preżenta fil-qorti quddiem kulħadd inkluż il-ġurati. 2 passport stamps ta' meta kien imsiefer. Jgħid li hu l-ewwel daħal l-Amerika mar cruise mal-familja fuq il-Harmony of the Seas u anka tella ritratt u rihom ritratt lil ġurati mal-familja fuq il-cruise liner. Passport stamp tal-Amerika u apparti minn hekk preżenta wkoll irċevuti mill-gold card illi uża fuq il-cruise liner. Fast forward għal ftit ġimgħat preżenta wkoll stamp u jgħid li wara l-Amerika baqa' sejjer Dubai. U preżenta wkoll passport stamp ta' meta daħal Dubai 2 May. Jiġifieri Jürgen mhux biss qal, mela Jürgen qed jgħid,
ma jistax ikun li ġrat. Jien ma kontx Malta qed Malta jgħid. kif stajt niltaq' miegħu il-Blue Elephant. Mhux biss għalhekk, ippreżenta wkoll l-evidenza li ma kienx Malta f'April ta' 2017. Ekku. U allura dak ifisser illi speċi ġiet ikkonfermata illi dik il-biċċa tax-xhieda ta' Melvin ma kienx vera xiex. Ekku, u d-difiża kompli tissostni fuq dan l-argument għax qalet illi l-pulizija ma iċċekkjawx jekk Jorgen Fenech kienx imsiefer, ma ċċekkjawx jekk il-Blue Elephant jiftaħx għall-lunches u ma ċċekkjawx ukoll ma xi ħadd mill-impjegati tal-Blue Elephant jekk Jorgen Fenech kienx vera tieħu lunch hemmhekk. Jidir li però li Melvin qatt ma qalli kienu qed jieħdu l-lunch ġol Blue Le, Elephant. Jorgen kien jgħat hemmhekk jiekol l-lunch, ħareġ mill-Blue Elephant u kellem lil Melvin tewma barra l-Blue Elephant. Elephant. Qas biss iċċekkejt, forsi qas tista' tieħu lunch dak il-ħin għax ma. Okay. Iġifieri hemmhekk jidher li dik il-biċċa li qal Melvin jew ħawwada jew ma qalx il-verità. Ekku. Jidher għalmenu mill-evidenza li ppreżenta Jorgen. Dan kollox qed jgħid Jorgen, sewa? Eżatt, issa. Jorgen però jammetti li kien involut b'xi mod. X'jammetti Jorgen? Mela, Jorgen jgħid illi tiftakar il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq dik l-ikla fir-ranch. Mela, ħanibdew minn hemm. Forsi nfakru ftit ukoll lill-pubbliku. Mela, kien hemm il-famuża ikla fir-ranch fejn kien hemm Keith Kembri l-kuġini ta' Jorgen Fenech, Melvin Tewma u Jorgen Fenech innifsu fejn bdew jiddiskutu il-kidbiet ta' Daphne Caruana Galizia. Issa Jorgen Fenech jgħid illi Keith Kembri kien irrabjat ħafna, kien ossessjonat b'dak li b'dak iż-żmien kienet qiegħda tikteb Daphne fuq il-mart li kellu għaliex il-familjari kienu għadhom ma jafux x'tip ta' mart għandu, inkluż it-tfal. Jgħid li fi stadju minnhom anke ċemplitlu t-tifla biex tistaqsi hekkux vera marit. Jgħid ukoll illi ra l-Melvin Tewma qisu bħal isaħnu iktar għal kidbiet ta' Daphne. U mbagħad jgħid illi ħareġ ipejjeb sigarett u jara lil Melvin Tewma jersaq viċin Keith Kembri u qishom jiddiskutu kien hemm xi tip ta' konverzazzjoni li skontu isa ma daqqitlux. U mbagħad telqu mill-ikla, Melvin wassal lil Jorgen lura d-dar, Melvin qallu din malaj neħilsu minna, għaddew xi ftit ġimgħat, Jorgen kellu bżonn isifer u fi triq lejn l-ajruport qallu isma' hemmhekk sibtlek lil xi ħadd, kellimt lil sħabi u dawn qed jitolbu 120,000 euro. U Jorgen Fenech qallu issa nkellmek lura. Jiġifieri Jorgen qed jgħid l-istorja ta' kif beda l-merder mhix dik l-istorja li qed jgħid Melvin tal-Blue Elephant, imma l-istorja li qed ngħid jien tar-ranch. Eżatt. Jiġifieri li kollox beda mhux mill-Blue Elephant u minni, imma mir-ranch. Mir-ranch meta konna qed niklu, Melvin sema lil Keith jgħid kemm mdejjaq bdil-biċċa xogħol li qed Daphne qed tikteb fuq il-mart tiegħu, u Melvin qisu kważi jekk qed nifhem sew Jorgen qed jgħid Melvin stess qisu offra isma' jiena naf kif neħliskom ngħinkom kif tridu tajjena qisu kważi ġietu ħassra minn Keith u qallu ngħinek jekk trid. U ssuġġerixxa dil ħaġa. Jorgen jgħid illi Melvin għamel hekk biex jaqbad mal-poter ta' Keith. Biex ikun viċin tal-poter ta' Keith. Imma Melvin vera kellem il-dan nies jgħid Jorgen. Eżatt. Mbagħad mar lura Jorgen qallu smalu dak naf minn lest jagħmilha. Għandhom pjan u jridu 120 tagħha. U qallu Melvin qallu semek 120,000 euro. Infatti aktar tard forsi nitlu naqra iktar fiha fid-dettall il-prosekuzzjoni qabdet ma' din il-kelma semek. Għaliex il-prosekuzzjoni bdiet tgħidlu imma hu tkellem fis-singular. Semek għallek mhux semkom għalfejn qed tgħid li Keith kien involut. U mbagħad hu baqa' jsostni jingħatlu issa nkellmek lura mela sinjal li kien hemm persuna li rid nitkellem magħha. Jiġifieri Jorgen qed jgħid hawnhekk jekk qed nifhem sew. Isma' jien fil-bidu kont involut isni bħala mhux mela jien ma rridx noqtolha jien il-Daphne. Għax Jorgen qed jgħid importanti naħseb. Jorgen qed jgħid. Il-prosekuzzjoni qed tgħid ikkoreġini illi Jorgen kellu motivazzjoni li joqtol il-Daphne għax kienet se toħroġ l-informazzjoni fuq 17 Black. Eżatt. Jorgen qed jgħid laqqas għandha x'taqsam xejn. Keith kellu l-motivazzjoni li joqtol lil-Daphne. Jgħid li Keith Kembri kellu ossessjoni kbira fuq il-kibbiet ta' Daphne minħabba l-artikli tal-Malt. Saba' jżommhom sa' sentejn wara kif imbagħad rajna
anka fis-search fejn kellu dak il-file. Eżatt. Jgħidlek tant kien ossessjonat, Jorgen jgħid li tant kien ossessjonat li ġili eżempju kont tkun qed titkellem ma' Keith Schembri, jasallu messaġġ li Defni ħarġet xi artiklu fuq u jaqbad jaqaf ikellmek jiftaħ il-mobile joqgħod jaqrah dak il-ħin u jisu ma jagħtix każ ma' min ikun qed jitkellem. Biex nagħmlu ċara, Keith jiġħadda kollu. Li aħna qed ngħidu il-verżjoni ta' Jorgen. Ma importanti li ngħidu li Keith da kollu jiġħadu imma qed ngħidu x'qed jgħid Jorgen fil-qorġi kif qed jiddefendi ruħu. Ġifieri Jorgen jisu qed jgħid. Il-motivazzjoni mhux jien kelli, imma Keith. Għatilha minħabba kompletament pattija. Il-murder ma kienx minħabba l-artikli ta' 17 Black, imma minħabba l-artikli tal-kanser biex niftehmu. Issa. Jorgen jgħid ukoll, isma' jien fil-bidu jisu kont jisin il-middleman bejnietom, u ġifieri Melvin qed jgħid li jinnna il-min jista' joqtolha. Keith irid joqtolha, Melvin qal li hemm min irid jagħmilha iridu 120 u jiena qedlu ħammur inkellem u Jorgen jammetti li mar jistaqsi lil Keith. Mela għall-bidu qal illi ma kienx ħajjgħidlu ma mbagħad baqa' jewden u ċampillu flaxija. U Keith qallu mexxi. Ok, ġifieri Jorgen jammetti illi mar għand Keith qallu jekk trid min joqtolha, hemm u jridu hekk. X'namlu? X'tagħmel? Whatever, ma nafux qallu kliem eżatt. U allegatament Keith Schembri qallu mexxi. Eżatt, u Keith Schembri qallu. Però l-Melvin ma raġax kelmu. Jorgen qed jgħid li l-Melvin ma qallux mexxu. Eżatt. Issa, għadna fil-btala meta kien wara traġid biex niftemu lejn l-ajruport. Issa, waqt il-btala saret it-telefonata ma' Keith fejn qed jallega li Keith qallu mexxi. Jiġi lura mill-btala jarġa' jiġi għalih Melvin Tewma u fil-karozza Melvin Tewma. Eżatt, mingħajr Jorgen jgħid li ma jsemmilu xejn, Melvin Tewma jgħidlu isma' jien hemmhekk ħriġt 30,000 bil-qudiem, issa mbagħad naraw u nirranġaw. Jorgen jgħid li panikja, għallu ħudni issa l-uffiċju, mar fetaħ is-sejf ħaraġ 50,000 euro, niżel bihom, tom lil Melvin Tewma, għallu waqqaf hawn, għallu għandek 30,000 u 20,000 oħra magħhom biex ma tbatix flus. Għallu ma stop it here, niftakara ċara ġifieri, dik il-frażi juża, stop it here. Jorgen fil-qorti qal qedlu stop it here. Allura għalfejn ta' 50,000. Biex ma jbatix flus. Biex teħ refund. Eżatt, għax hu kien ħareġ il-flus. Strejna tħatt l-iskareċċu l-intrigu biex ma tbatihom x'inhi mhux tortijak di għax fil-li qed sessiru fil-lum jisu ħalbet ma tbatix id-deposit inti ħantu għomlok imma daqshekk. Eżatt. Biex ma tbatix il-flus. Imma waqaf hawn qallu. Ok. Eżatt. U Jorgen jgħid illi semmek kien l-involviment tiegħu. Ekku. Però da baqa' jagħtih il-flus. Baqa jkun magħhom, jinstema' fil-recordings jitkellem fuq il-murder, jibgħat l-informazzjoni bejn Keith u Melvin il-ħin kollu. Kif jista' allura Jorgen jgħid li ma kienx involut jekk wara dil-50,000? Jew kif jista' Jorgen jgħid isma' jien waqqaftem jew għattilhom jiqfuhem jekk baqa l-ħin kollu ġo l-istorja jaqgħu jdu. U dejjem jgħid illi hu isu bħal serva ta' middleman bejn Keith Schembri u Melvin Tewma u dejjem prova jkun ħabib lejali ta' Keith Schembri billi jipproteġih. Ġviri u għet jgħid, isma' jien vittma ta' Keith kważi, għax jien kont ħabib lejali li. Jiena kwotajt l literalment. Għax qal kif qala? U għalli kien ħabib lejali ta' Keith u dejjem prova jipproteġih kważi sal-aħħar. Ġviri jgħid, jien kont lejali, jien vittma ta' Keith għax kont lejali li ħuqlini. U jien vittma ta' Melvin, għax u jgħid vittma ta' Melvin ukoll. Għax Melvin kien biħli droga għandi kun qal. Eżatt. Melvin kien biħli droga, Melvin kien jirrekattan, u allura kont tieħ il-flus għad droga li kien biħli. Il-prosekuzzjoni staqsietu, mela tinsiex aħna fl-interrogation smajna illi hu kien għadda mal-400,000 euro li d-Ġorġo fil-ħabs. U ovvjament il-prosekuzzjoni wara li xed fil-ġuri konfrontatu b'dawn għax teknikament jisu ammetta li kienet jagħti dawn l-400,000 għal eħeb għajt noħroġ il-flus għal imma ħafna minnhom kienu droga. Ma jispeċifikax il-flus kienu, ma jgħid ħafna minnhom kienu droga għal jiena kont għaddej minn żmien ħażin. Infatti anka rajna filmati ta' Jorgen literalment isajjaru jħallat id-droga fl-uffiċċju tiegħu għax fil-qorti ntwerew da filmati. Għax kien u jgħid li kien qed jiġi paranoid, illi droga kienet qed tkun imbabsa, allura prefera li jħallat kollox u anka rajna messaġġi mingħand Franco mingħand ħuħ fejn literalment jidher qed jirrabja miegħu għaliex kien hemm totalment
coke u affarijiet ma' kullimkien relatati ma' droga fl-uffiċċju fejn qed jgħidlu sma' dak l-uffiċċju ta' missierna. Mur u naddaf kollox. Jiġifieri essenzjalment, Jurgen mhux qed jgħid li ma għamel xejn. Le. Imma qed jgħid jien ma tajtx flus jew ma tajtx ordni biex tinqatel defni. Mela, fl-interrogation qal illi tal-flus imma mhux għalhekk, jiġifieri mhux għal-qtil. Fl-interrogation tal-Pulizija fi-2019. Eżatt. U fil-ġuri fix-xhieda tiegħu qed jgħid jien tajtu l-flus immetlu stop it here. Ok, fl-interrogation ma qalx qetlu biex iwaqqaf. Le, infatti fil-kontrożami prosekuzzjoni għaf sittu fuq da xejn inkonsistenzi bej dak illi qal fl-interrogation u dak illi qal fil-ġuri. U kif wieġeb? Mela, u ħafna drabi beda jgħid illi dak iż-żmien kien għaddej minn żmien ħażin, apparti minn hekk baqa' jsostni li ma kienx qed iħossu komdu bl-interrogazzjoni, diskrivija bħala sitwazzjoni ostili, u baqa' jgħid illi il-pulizija kienu qed jipprovaw b'xi mod jagħtu lil Keith x'kembri u jitfgħu kollox fuq. Waqt l-interrogazzjoni. Iġifieri Jurgen jgħid. Ġifri għalhekk kien hemm dawn l-inkonsistenzi. Isu ma rridx jinfetaħ kompletament għax isu ma bedix jafda. Eżatt. Mela Jurgen jgħid il-50,000 li tajthom biex ingħati refund il-Melvin u biex iwaqqaf kollox. L-400,000 ma kienux kif qed jgħidu l-prosekuzzjoni kif qed jgħid Melvin kollha għadde ġorġijiet, imma għannax Melvin kien jirrikattani u kont nibża minnu darba anke kien poġġa xi arma fuq il-mejda u jgħid waqt li ltaqgħu. Jien kont nibża basically Jurgen qed jgħid jien vittma ta' Keith u vittma ta' Melvin għax kien jirrikattani u allura kont nibża minnu ntieħ il-flus, kont nibża l-familja tiegħek, kont intieħ il-flus. U l-400,000 ħafna minnhom kienu droga. U l-400,000 ħafna minnhom kienu droga jgħid. Issa semmejt xi ħaġa flus għal dawk in-nies li qatlu l-defni. Eżatt, issa parti minn hekk Mark semmejt tal-arma. Di ħarġet ukoll fil-kontrożami kombinazzjoni l-biera. Mela, u qal fil-ġuri, fil-interrogation illi kellu arma Melvin Tewma, meta staqsew fuqha fil-kontrożami, ġifieri fil-ġuri, qal illi ma jemminx illi l-arma Melvin Tewma uża biex jeddu jew biex jintimidah, qal imma Melvin Tewma dak iż-żmien kellu xinkwiet ma' xi klandestini li kien qed iżomm fl-istalel u bekk kellu bżonn qisu din l-arma. Dik kienet il-verżjoni ta' Jurgen Fenech dwar l-arma. Imma Jurgen jgħid jien kont inħossni meddet minn Melvin. Għalhekk qed insemmielek għax fl-interrogation għal mod u fil-ġuri għal mod ieħor. Mela fl-interrogation u qal li kien iħossu meddet. Imma fil-ġuri qal li aktar kien iħoss li Melvin Tewma qed jirrikattaħ u kważi il-flus beda jtihomlu biex iżommu kwiet ma jippanikjaħx u jipprova jikkalma s-sitwazzjoni. Mekku ma rrid ikollu xejn x'jaqsam mal-merder. Jekk għallu jieqaf ma rridx ikollix naqsam. Għalfejn baqa' jitkellem ma' Melvin itih il-flus. Biex. Mienek biex tirrispondini ta' ġem mistoqsija daqsxejn. Le, ma u baqa' jsostni u qal li kien sempliċement il-middleman bejn Keith Schembri u Melvin Tewma u Keith Schembri. Ġifieri, isu baqa' jwassal il-messaġġi bejniethom. Infatti prosekuzzjoni qalklu ġifieri inti CEO tal-kumpanija ta' Thomas Group qalklu spiċċajt postman. Bej Keith Schembri u Melvin Tewma. Ħanik wasaq bej Chief of Staff u Taxi Driver. Għax il-prosekuzzjoni kienet tipprova tgħid. Ġifieri inti daqstant potenti għandek dan il-karigu. Ħatoqgħod tgħaddi l-messaġġi għax Jurgen kien jgħid illi Keith kien joqgħod jgħidlu x'jgħid lil Melvin. Pereżempju kien joqgħod jgħidlu isma' jgħid lil Melvin li ġejjin għadda Ġorġijiet, jgħid lil Melvin hekk, jgħid lil Melvin hekk. Ħassu ta' ħabib leha li jrid jgħaddi il-messaġġ. Ma dak kien jaf li qed jgħaddi messaġġi fuq il-tim. Infatti jgħidlek għala kemm il-darba fil-ġuri qal jien għamilt ħafna żbalji. Qalu konxju tal-iżbalji li għamilt. Issa, isu kien hemm din iż-żifna, ma mhux żifna insomma, din il-struggle, jekk fimta sew mill-live blog ma tista' tgħidli inti fil-qorti din il-ġimgħa bejn Jurgen qed jipprova jgħid jien vittma ta' droga, vittma ta' Keith, vittma ta' Melvin. U l-prosekuzzjoni li bdiet taqla dal-messaġġi u ċets ma' nies powerful, li bdiet taqlalu kemm kellu ħbiberji ma' nies fil-poter, fil-pulizija, fl-entitajiet tal-gvern, fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, biex turih speċi inti minti vittma xejn, inti kont powerful immens. U l-feeling li ħatienu l-prosekuzzjoni kienet tipprova tgħidlu inti stajt isserraħ moħħok
li toqtol ma jiġrilek xejn. Għax kellek very powerful friends in all the right places. Infatti il-kontrożami bekk beda l-aktar billi semmewlu ħafna chats u messaġġi ta' nies li qegħdin jew fil-politika jew għandhom kariga fl-ola istituzzjonijiet tal-pajjiż biex juru kemm Jorgen Fenech kien b'saħħtu. Li ma kienx il-vittma li qed jgħid li hu speċi. Eżatt. Mela forsi ftit messaġġi li nistgħu nsemmu Mark kien hemm messaġġi bejn il-chairman tal-BOV u Jorgen Fenech fejn il-chairman tal-BOV lil Jorgen Fenech qed jirreferi għalih bħala ħabib tiegħi. Messaġġi Dal-klim ta' ħabib u hekk din smajnija biġi il-nies fil-poter, il-Jorgen kienu jitkellmu ħafna jew f'da sens, ħabib tiegħi jisu kien ħafna konfidenza ta' ħbieb jisu ħabib sieħ ħbib. Tista' tgħid li hu kien ħabib ma' ħafna nies f'karigi għolin. U minn hemm ma nafx hemm eżempju messaġġi, rajna messaġġi ma' ministru jibatlu l-kisis. U nafu x'ministru kien? Konrad Mizzi. Jibat il-kisis il-Konrad Mizzi? Rajna. Jorgen jibat il-kisis. Eżatt. Mela, messaġġi ukoll li rajna kienu tal-Kummissarju tat-Taxxa fejn qed jirreferi għalih bħala mela, il-Kummissarju tat-Taxxa lil Jorgen Fenech qallu brother qallu morru nieklu. Rajna wkoll messaġġi il-Kummissarju tat-Taxxa ta' dak iż-żmien. Eżatt dak iż-żmien. Lil Jorgen Fenech jgħidlu brother morru nieklu. Kienet tidher li hemm relazzjoni komda. Sewa. Mela, mbagħad rajna chat mal-chairman tal-Planning Authority, Johan Buttigieg. Dik chat twila. Dik kienet chat daqsxejn twila. U din hija sinifikanti għaliex min nies kollha li qed insemmu Johan Buttigieg għadu dak li jgħidulu in office illum, ġifieri Johan għadu l-kbir tal-Planning Authority illum, l-oħrajn Konrad Mizzi, il-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gerti, hekk dan kollha m'għadhomx. Ma Johan għadu, allura għalhekk nieqfu ftit fuq għadin. Eżatt, bażikament jidru qed jitkellmu fi minnhom Jorgen Fenech jgħidlu isma' Joseph Portelli jafni 550,000. X'għandu tajjeb? U Johan Buttigieg iwieġbu u jgħidlu għandu xi ħaġa ħall-qormi. Għandu xi proġett ħall-qormi. Jiġifieri Jorgen f'da kellu konfidenza mal-kbir tal-Planning. Rajna fil-qormi. Rajnihom il-messaġġi. Għejdli xi proġetti hemm kienu qogħdu jitkellmu fuq xi proġetti. Għallu Joseph Portelli jafni 550,000. Għallu għajdli x'għandu. Però Mark aktar tard ħarġu wkoll messaġġi mill-istess chat fejn Jorgen Fenech qed jgħid lil Johan Buttigieg illi lil Joseph Portelli jixtieq jisraqlu xi ħaġa. Qallu nisraqlu xi ħaġa irrid, qallu jekk trid naqsmuhom 50-50. Jorgen lil Johan. Il-Johan. U Johan jgħidlu nagħmlu business meta trid imma mhux dik. Eżatt dik darba qallu dawk tiegħek. Għallu jekk nagħmel business meta tritu. Ġifieri dawn qed jitkellmu anke kellhom dil konfidenza nagħmlu business. Issa parti minn hekk imbagħad aktar tard naraw ukoll messaġġi fejn Johan Buttigieg jgħidlu ġej level 22 il-klabb tiegħek issa qabbiżni l-kjuta. U Jorgen jgħidlu ħanqabżek. Iva, mbagħad jgħidlu nirranġalek xi ħaġek. U rranġalu. Iva jidher illi rranġalu u qallu wkoll illi mal-bib għandu jgħid lil min ħajdaħlu li jismu Adrian Buttigieg ġifieri x'aktar xi reservation għamilha mhux fuq Johan Buttigieg imma fuq Adrian Buttigieg għalhekk taħt dik l-istruzzjoni. Biex inkun għandna kollox aħna meta ħarġu dawn iċ-chats aħna bagħtna mistoqsijiet lil Johan Buttigieg, CEO tal-Planning Authority, għax dak iż-żmien kien il-kbir tal-Planning Authority. Kien tneħħa u minn dak iż-żmien law reġallu miegħed il-CEO tal-Planning Authority. Kif aħna nagħmlu nibagħtu mistoqsijiet meta jħorġu allegazzjonijiet bħal dawn waqt il-ġuri nibagħtu mistoqsijiet, dal-mistoqsijiet baqgħu ma twiġbux. Kieku ngħidulkom x'qed jgħid Johan imma ma nistgħux. Imma biex tkunu tafu illi bagħtna mistoqsijiet. Mela, apparti minn hekk, rajna wkoll messaġġ fejn ma Johan qed jirreferi għal Joseph Muscat bħala ixxieħ illi taħ il-go ahead. Messaġġi oħra. Kien jitkellem fuq jirreferi għal Joseph dakinhar Prim Ministru bħala ix-xieħ. Fiċ-ċett ma Johan. U f'ċett oħra wkoll jidher il-deputat kummissarju Silvio Valletta it-tfal ta' Jorgen Fenech kienu jsejħulu Uncle Silvio. Ovvjament il-persekuzzjoni ħarġita biex turi l-konfidenza li kien hemm bejn id-deputat kummissarju u Jorgen Fenech.
L-aħħar ħaġa wkoll li rajna kien ritratt illi bat Jorgen Fenech lill-ex Ministru Konrad Mizzi, ritratt ta' qiegħed bil-qiegħda. Saqaħ miftuħa. Min qiegħed bil-qiegħda, Jorgen? Jorgen Fenech qiegħed bil-qiegħda saqaħ miftuħa, sit iswed taħtu u hemm 17. Fuq is-sit. Ritratt u batu lil Konrad Mizzi. Da r-ritratt tal-kroċ jew x'kien ir-ritratt tal-bajt jew mhux insomma. Jiġifieri. Hemm is-sit iswed u 17. Ġieħu ritratt tal-kroċ. Li nistgħu nassumu li kienet jirreferi għal 17 black. Eżatt, għax is-sit iswed u 17. Sit number 17 u sit iswed. Eżatt. Jiġifieri l-prosekuzzjoni kienet qed tgħid b'dal messaġġi kollha. Tiġix tgħidilna li inti kont vittma, tiġix tgħidilna li inti kont il-miskin. Għax inti kont fis-sodda mal-kbir tat-taxxi, fis-sodda mal-kbir tal-planning, fis-sodda fis-sodda fis-sens metaforikament sewa. Fis-sodda, insomma, fil-kamra tas-sodda qalu kol ġimgħa li kien fil-kamra tas-sodda ta' Keith Cambry. Biex tattixturek. Ridet tgħidlu. Eżatt, hekk ridet tgħidlu. Inti kont kellek connections kbar f'ħafna postijiet fil-poter. Kbir tat-taxxa, kbir tal-planning, Chief of Staff tal-Prim Ministru, kont f'ċett mal-Prim Ministru, Chief of Staff tiegħu qegħdin tlieta biss flimkien u tgħidlu ix-xieħ ġifi kellkom dil-konfidenza, kulħadd jgħidlek sieħbi, kulħadd jgħidlek eħna nagħmlu l-business, ejja morru nieklu, inti kellek is-saħħa. Il-pulizija li dak iż-żmien kien overseeing parti mill-każ, jgħidulu anke Silvio tfal tiegħu. Biex nifhmu Silvio Valletta qed ngħidu mhux hekk il-famuż assistent deputat kummissarju. Li fil-bidu l-każ kien taħtu mal-assistent kummissarju Keith Arno mbagħad tneħħa u daħal kerza. Eżatt, allura qed jgħidulu sminti kellek inti kont protett tajjeb jekk rid tagħmilha. Kien hemm ukoll mument xi ħadd għamil listra highlight jaħili di bat li messaġġ. Għalli Godwin li huwa l-avukat tal-prosekuzzjoni li kun qed jagħmlu dal-mistoqsijiet tal-cross examination beda jgħidlu ħafna ġuri inti meta ordnajt il-qtil ta' Defni so beda jagħmlilu bħala stat ta' fatt. Beda jpoġġilu bħala inti meta qtilt il-Defni, inti meta ordnajt il-qtil ta' Defni. Infatti d-difiża l-mentat daqsxejn fuq il-mod ta' kif beda jpoġġi l-mistoqsijiet. Beda jpoġġilu bħala isma' aħna nafu li inti qtilta, sa rispondi għal di. Ok, insomma, id-difiża m'għandix wis għax tgħid x'anke hi meta kellha l-Keith Cambry pereżempju bdiet tgħidli your fingerprints are all over this, ġifieri. Kulħadd qed jagħmel xogħol. Kulħadd qed jagħmel xogħol u sewwa, u mbagħad kulħadd qisu jinħasad meta l-ieħor jagħmel bħalu. Eżatt. Imma nieqfu hemm. Allura nieqfu hemm fuq dak il-kumment biex ħanieqfu mill-podcast nqaraw. Mela, imma allura biex issa nibdew għax. Isma' forsi xi ħaġa interessanti li forsi nistgħu ngħidulhom ukoll pubbliku kif sar jaf li l-Keith Cambry Jorgen Fenech. Iva. Dawn ilhom ħbieb minn meta kienu tfal. Fil-bidunet u spiega naqax l-avukata tiegħu Ġannella da Marco staqsitu biex jagħti ftit background fuq u qal li hu miżżewweġ u li għandu żewġ tfal ta' 14 u 15-il sena, qal li trabba Santa Luċija mal-familja tiegħu, għandu ħuħ, kellu ħuħ għax sfortunatament ħallina ftit xhur ilu u daħal fil-biżniss tal-familja meta kellu 18-il sena. Però ħanmurlek ftit qabel. Semma lil Keith Cambry u għal meta kienu żgħar. Keith Cambry kien jiġila pil-futbol magħhom Santa Luċija kien ħabib aktar ta' Franco milli ta' Jorgen, però aktar tard fi żmien u mbagħad meta kellhom qisu 17 u bdew jitilgħu Paċeville kienu jiffrekwentaw l-istess klabb f'Paċeville. Fast forward to 2013, Jorgen ma' missieru kien mistieden għal festin tal-inauguration meta Joseph Muscat bħala Prim Ministru u hemmhekk raġal taqa' ma' Keith Cambry u Keith Cambry għallu isma' ejna naqra li Joseph Muscat inlaqgħu ma' daqsxejn negozjanti. U minnem jgħid li l-biberija saret aktar saru aktar mbagħad kompli tissaħħaħ il-biberija meta marat Mr. Jorgen, jgħid li Keith Cambry kien ta' spalla li mbagħad il-ħaġa ġiet riċiprokata meta kien marat Keith u Jorgen kien hemm li ħanka inkluż tela l-Amerika miegħu għat-treatment. Issa il-prosekuzzjoni qed tagħmel l-argument ukoll jekk fimt sew. Isma' Jorgen kellu l-interess li joqtol il-Defni għax kienet ħa toħroġ l-affarijiet fuq 17 Black. Issa biex nispjega biex infakru ftit in-nies. 17 Black hija marbuta mal-Panama, da kollu beda mill-Panama. Eżatt. Hekk qed il-prosekuzzjoni fil-Panama l-ewwel darba li ħarġet kienet fit-2016. U dak iż-żmien Defni kienet qalet isma' fost grupp ta' ġurnalisti oħra tal-Panama Papers kienu qalu isma' fost ħafna nies Keith Cambry u Konrad Mizzi kellhom kumpanija kull wieħed reġistrata fil-Panama, Tilgate u Hanville, u dawn skont emails li kienu ntbagħtu minn Nexia BT, dik il-kumpanija li kienet waqfithom dal-kumpaniji,
Jidher li dawn iż-żewġ kumpaniji kienu se jirċievu 2 miljun euro kull kumpanija fis-sena Eżatt. mingħand kumpanija oħra jisimha 17 Black. Eżatt, 5,000 kull jum. 5,000 kull jum, kull wieħed. Eżatt, kull wieħed. Minn 17 Issa, Black. dan illum kollu huwa magħruf bħala stat ta' fatt, ġifieri ħadd ma jinnega xejn minn da kollu. Però dak iż-żmien li Daphne inqatlet kienet waslet isa biex kienet diġà semmita 17 Black u kienet isa waslet biex tikxef li 17 Black kienet ta' Jorgen Fenech. Fil-fatt, it-tfal ta' Daphne jgħidu kellha n-number ta' Jorgen u kienet isa waslet biex toħodlu kummenti jew biex tkellmu Eżatt. fuq din l-istorja forsi kif jagħmlu ħafna ġurnalista qabel ma jħorġu l-istorja L-isem fuq kien wasal jaħdulek brabta kumment. ma. L-isem kienet ħarġitu, Eżatt. l-isem tal-kumpanija L-isem 17 tal-kumpanija Black kienet ħarġitu, ħarġitu. imma l-isem ta' Jorgen Fenech Eżatt. brabta mal-kumpanija kienet waslet għalih u kienet ġabet in-numru biex tikkonfrontaħ fuqha. Issa, u allura l-prosekuzzjoni qed tgħid. Inti kellek l-interess li toqtolha għaliex kont taf li se tikxif għax Jorgen kien parti minn konsorzju li ħa il-kuntratt tal-Electrogas. Eżatt. Tal-fabrika li tipproduċi l-enerġija, li għadna nieħdu l-enerġija minna sal-lum, u l-prosekuzzjoni qed tgħidlu isma' tru dak il-kuntratt. Inti kont se tagħti xi kickbacks minn 17 Black il-kumpanija tiegħek lill-kumpaniji ta' Keach Eżatt. Cambry u Konrad Mizzi. U x'qed jgħid għalija dik? U qed jgħid li 17 Black u Electrogas m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin. Huma żewġ kumpaniji differenti. Qed jgħid tħaltuhom flimkien. Però l-prosekuzzjoni mbagħad sostniet u raġat saqsitu fil-kontrożami. Għalklu jekk m'għandhom xejn x'jaqsmu. Meta Daphne ħarġet l-artiklu fuq 17 Black, għalfej biddilti la isimha l-kumpanija minn 17 Black għal Wings Development Limited. Għax il-prosekuzzjoni bdejlu inti bdejt tippanikja meta Daphne bdiet tikseb Eżatt. fuq 17 Infatti Black. anka uritu email tal-HSBC fejn qed jitkellem ma' rappreżentant tal-HSBC u jgħidlu ma jistax jiġġustifika kif il-kumpanija 17 Black ma kienx tiegħu. Allora l-prosekuzzjoni se tgħidlu sminti kellek jisu struggle mal-bank, qas il-bank ma kontafx se taqbad tgħidlu fuq Xek. għadi, inti bdejt tippanikja u Jorgen xejn għalija dik. U jgħid li ma kienx qed jippanikja jgħid meta kumpaniji u proġetti kbar ikunu se isiru, proġetti ta' dan it-tip, u hija xi ħaġa normali li jkunu għaddejjin minn dan it-tip ta' skrutinju kbir. Issa, kien hemm mument issa f'dal-podcast stess fejn inti qed li nitkellmu fuq iktar tard qed li meta Melvin qallu semek 120,000. Mela, u jgħid fl-interrogation illi Melvin Tewma ġifi smajnija. Jorgen, intom smajtu li Jorgen jgħid lill-pulizija fl-interrogation. Smajnija. Jgħidlu, u jgħid li Melvin qallu illi semu huwa 120,000 euro. U l-prosekuzzjoni fil-kontrożami għalklu u għallek semek, inti għattilna fl-interrogation, semek huwa 120,000 euro u mhux semkom. Issa Jorgen Fenech wieġeb għallu ma jiena mbatatlu isma' issa nkellmek lura. Issa nkellmek lura sinjali li kien hemm persuna li rrid isu jirreferi għal rrid jikkonsulta miegħu. Ġivi l-prosekuzzjoni tgħidlu, tant kont involut fil-qtil inti, tant kont kompliċi. Semek. Li kellek tieħu sem ta' 120,000. U Jorgen qed jgħidlu kieku jiena kieku dawk il-120,000 kienu għalija, kont se noqgħod ngħid, kont naqbad ngħidlu iwa jien, ma kontx nieħu parir ma' xi ħadd ieħor. Eżatt. Issa, dil-biċċa xolta kienet kamilleġi, kien hemm mument fejn Jorgen qal ukoll dik kienet il-bira ħitlieta. Fejn Jorgen qabatu qal jiena Kate qalli li kien ħajjibat lil Kenneth Camilleri li kien wieħed mill-bodyguards ta' Joseph Muscat biex joqtol lil Melvin. Mela, Jorgen Jisparalu. jirrakkonta, eżatt, Jorgen jirrakkonta illi fi stadju minnhom ċempillu Kate u għallu ejja għandi għal jiftakara ċara x'kienet l-ewwel darba li daħal fil-bedroom ta' Kate u Kate dakinhar qallu illi bat lil Kenneth Camilleri jispara lil Melvin Tewma. U għaliex? Ma qalx għal xiex, pero kompla jirrakonta għal li dak il-lejl għamel lejl ma setax jorqot għax baqa jinkwieta fuq dak li kien allega li ħajamel Keach Cambry għal umbat ċempillu lil-Keach Cambry u għallu hemmhekk ma milna xejn għaliex Melvin Tewma kellu t-tifel fuq. Ġifieri skont Jorgen Fenech, Keach Cambry kien bat lil Kenneth Camilleri u kif wasal ra il-Melvin Tewma bit-tifel fuq u isu bħal reġa' bdil. Għandu t-tifel ma Jorgen nisparalux. Fenech. Eżatt. Issa bħal ma nafu inti għamilt storja ma' Kenneth Camilleri. Eżatt, Kenneth Camilleri qed jgħid di qatt ma ġrat,
qed jiġħad totalment, qed jgħid qatt ma batni biex noqtol lil Melvin, qatt ma provajta, qed jgħid jiena 3 darbiet iltqajt ma' Melvin, 3 darbiet qatt ma kellu tifel miegħu, ġifieri laqqas jista' jkun illi jiena ma sparajtlux għax ma kienx hemm tifel miegħu. Kienet jiġħadha totalment u qed Biex inkunu jgħid kienet semmejna l-istess kollox. persuna illi wkoll kien ċaħat ftit ġimgħat ilu fl-istess ġuri. Kienet għal persuna li Keith kien qalfu u isma' biżbal darba sparalu Eżatt. l-galma Michelle Muscat. Eżatt. Kienet anke dakinhar kien ċaħat illi dil ħaġa ġrat, kienu u Michelle Muscat it-tnejn qalu dal-inċident li qed jgħid Keith qatt ma ġara. Issa qed jgħid illi dil ħaġa li qed jgħid Jurgen qatt ma ġrat laqas, ġifieri qatt ma ndbagħt biex noqtol lil Melvin, qatt ma milta, ma kien hemm xejn minn dan u dil-biċċa li qed jgħidu tat-tifel żgur ma setax tiġri għax 3 darbiet li tqajt ma' Melvin qatt ma kellu tifel miegħu, ġifieri ma setax tkun. Issa Jurgen qal ukoll Għallhom, isma' intom tafu li hemm recordings ta' Keith ukoll, mhux tiegħi biss. Mela fost il-ħafna affarijiet li jafsitu fuqhom afsitu sew fuq ir-recordings. Għaliex tiftakar konna semmejna li Melvin ta' recordings lil Jorgen Fenech Eżatt, biex biex jisu- eventwalment imur jgħid il-Keith Kembri fuqhom. Ħalli jisu Melvin jgħidulhom ara jien għandix Ara naqra x'għandi fuqkom. Tagħmlu li xejn għax Eżatt. jekk jiġri li xi ħaġa jien xorta toħroġ l-istorja għax għandi Eżatt. l-provi fuqkom. Issa, Jorgen fil-ġuri qal illi dawn ir-recordings ma semaħħomx, ma ħax kopja tagħhom u tom lil Keith Kembri. U l-prosekuzzjoni qaltlu kif jista' jkun ma smajthomx, ma ħax kopja tagħhom u qbattu għaddejthom lil Keith Kembri jekk Melvin ma f'dawn ir-recordings qed jimplikak fl-omiċidju. Ġiet jgħidu, possibbli ġi tak recordings u qed jgħidlek illi dawn inti implikat fl-omiċidju fihom. Inti ma ftaħtomx biex tismagħhom, battu tajthom il-Keith u qas għamilt kopja ta' ma żammejtx kopja lik. Ta' qed Eżatt. jimplikak fi qtil ta' hekk ġifieri ma ħassejtx li għandek tiftaħhom. Eżatt. U jgħid ukoll Da kollu biex tiskredita l-verżjoni ta' Jorgen Check. xek. U jgħid ukoll illi hemm recordings fuq Keith Xkembri fejn Eżatt, ġa l-mistoqsija tiegħek. jinstema Keith Xkembri imma dawn osfru. Mbagħad il-prosekuzzjoni qalklu jaw qegħdin għandek la taf bihom la tissemmihom, alla le mhux qegħdin għandi, għal eventwalment xi darba nsiru nafu fejn x'aktarx għand Melvin ma qegħdin għal possibbli kien iżomm kollox Melvin ma kien jirrekordja saħansitra konverzazzjonijiet mal-mara u dawn osfru. Ma dil-ġimgħa aħna tlabna lin-nies dil-ġimgħa biex jibatulna l-mistoqsijiet fl-aħħar episode insomma u diġà bdejtu tibatulna ħafna mistoqsijiet qed niġbruhom qed nagħmlu riċerka fuqhom għax biċċa ġevejna ħafna. It-tieni hemm ħafna riċerka li rridu nagħmlu qabel ma nkun nistgħu nirrisponduhom. Ħanaslu biex nirrisponduhom ma waħda mill-aktar mistoqsijiet li rċevejna kienet dal-famus script li dejjem isemmi Jorgen. Ġifieri Jorgen jgħid, jiena fil-bidunet meta arrestawni Keith tani script batuli mat-tabib qalli x'ngħid u qalli li jekk nimxi miegħu nieħu l-proklama. Eżatt. Imxejt miegħu, ma ħadx il-proklama għandu ngħid li Keith labni, inkont li għalli li hu labni. U allura issa qed nikxef il-Keith. Issa Da biex jgħid inkunu Jorgen. kompletament korretti fil-ġuri qal li kien hemm żewġ Issa, scripts. il-mistoqsija tiegħi ħafna nies qed jistaqsuna anke meta tlabnihom jistaqsuna. Dal-iskript ħanaraħ xi darba iva fil-qorti li mħallef ma talbitux il-ġurati ma qalux uruna dal-iskript x'fih dal-iskript. Mela, fil-qorti, ġifri fit-testimonjanza tiegħu waqt il-ġuri, Jorgen qal illi kien hemm żewġ scripts u mhux wieħed it-tabib ħallih mal-mara tiegħu ma kienx id-dar, imma ma daħalx b'dettall x'kien fih dal-iskript. Fuq it-tieni wieħed qal illi l-iskript kien isu metodu ta' kif għandu jwieġeb biex jitfa' kollox fuq Chris Cardona. Ġifieri l-idea tal-Jorgen qed jgħid l-iskript ta' Keith kien itfa' kollox fuq Chris Cardona. U tieħu l-proklama. U tieħu l-proklama. Naġew ngħidu Chris Cardona jiġħad kull involviment. U dan x'qed jgħid Jorgen Fenech. Eżatt, dan x'qed jgħid Jorgen Fenech u Chris Cardona jiġħad kull involviment fi kwalunkwe crime, inkluż dal-qtil. Mela, ġi dak essenzjalment kien l-iskript. Dal-iskript skont Jorgen ma ħadimx u issa la ma ħadimx u l-biberija tiegħi jiena żammet il-biberija u Keith ma żammix mela qed nikxef il-Keith biex ngħidilkom il-verità. X'qed jgħid Jorgen. Jista' jkun qed jiblaffja, imma da qed ngħidu x'qed jgħid. Dejjem Eżatt. nżommu f'moħħna li kull min qed jitkellem jista' jkun qed jgħid il-verità, jista' jkun qed jiblaffja. Ekku, aħna qed nagħtu l-verżjoni ta' kulħadd. Eżatt, aħna qed ngħidu x'qed jingħad fil-qorti. Ġifieri Jorgen meta rada l-iskript ma qalx. Imma jiena għalfejn għandi noqgħod, jekk jiena m'għandix naqsam xejn, għalfejn għandi noqgħod nidħol f'dat taħwit tal-qtil, għalfejn għandi noqgħod nimplika l dak u nimplika l ieħor, għalfejn Jorgen baqa' jaqgħad ġo fija l-ħaġa jekk ma kellux jaqsam f'xejn. Jorgen jgħid illi meta ra din in-narrattiva induna illi
ma kienx Kembri ma kienx ħajjibqa' jipproteġih. U qal, infatti anka t-tabib jixet l-istess ħaġa, jgħid illi fi stadju minnhom nistema jgħid meta wassallu l-ittra lillu meta insejħu la skript, jgħid jien mhux ħanibqa' nirrepeti dak li qed jgħid li kienx Kembri jekk ninżel jien jinżel miegħi. U reġa' semma wkoll il-Phantom Job ta' Melvin. Mela, Melvin jgħid illi ċempillu Jorgen Fenech għaliex kienu għat jiprovaw jaqbduħ minn Kastilja, jgħidu kif qata ċempillu Sandro Kraus biex imur Kastilja l-għada fit-3 ta' wara nofsinhar. Umbat eventualment sar dan il-meeting fej jgħid li nata ġob. Li ma kellux bżonn jgħid imma mbagħad qalulu ma m'għandekx għalfejn tmur għalih u xorta ser tirċievi l-pagamenti tiegħu. Issa Jorgen fix-xida tiegħu fil-ġuri jgħid illi Kienx Kembri beda jċempel lil Jorgen għax ma setawx jaqbdu lil Melvin Tewma. Pero jgħid ukoll illi jumejn wara ċempillu Melvin Tewma u tajt kemm kien kuntent bl-impjieg li nata minn Kienx Kembri u jiddiskrivih bħala over the moon. He was over the moon għal. Hemmhekk ukoll nistgħu naraw li hemm żewġ verżjonijiet differenti għax Melvin qed jgħid ma kellux bżonnu u saħansitra qallhom isma' jiena m'għandix nambih dan l-impjieg u mentri minnaħa l-oħra Jorgen Fenech qed jgħid li tajx kemm kien kuntent kien kważi over the moon. Ma jistax ikunu tnelluma. Eżatt. Verità. Mbagħad ukoll ħandurhom malajra għaliex għamel ħafna ħin. Imma pereżempju l-prosekuzzjoni wkoll qabditlu ma' ħafna inkonsistenzi li l-Jorgen fuq dak li għamel, pereżempju għatlu kif jista' jkun Keith kien dejjem jaqridlek li jrid joqtol il-Daphne imma qatt ma qallek min kien sab biex joqtolha għal pjan ta' 2015 għax Jorgen jgħid li Keith kien qalu fi 2015. Fi 2015 Keith qal li sab il xi ħadd u mbagħad ma għamluhiex. Għallu li jekk kontu iskom ħobżaw sikina kif jista' jkun ma qallekx minnu. U Jorgen Fenech qal ma staqsejx. Għallu wkoll kif jista' jkun l-ewwel darba għax Jorgen jgħid l-ewwel darba li smajt George da Giorgio kien meta ġie arrestat. Eżatt, fl-4 ta' Diċembru meta ġie arrestat jgħid lilhom fuq l-aħbarijiet l-ewwel darba. Però hu jgħid ukoll li kien jgħaddi l-informazzjoni fuq George da Giorgio. Mhix hekk, mela hu jgħid illi dak kollu li kien jirċievi inkluż ir-rapport tal-Europol Minant Keith kien jgħaddih il-Melvin. Ġifieri Jorgen jgħid il-George da Giorgio qatt ma smajt bih ħlief meta arrestawh. Però jgħid ukoll qabel ma arrestawh jien kont ngħaddi informazzjoni lil Melvin fuq George da Giorgio li kien jagħtini Keith. Eżatt. U l-prosekuzzjoni għadlu kif jista' jkun l-ewwel darba li smajt bisem George da Giorgio kien meta ġie arrestat imma fl-istess ħin ammettejt li għaddejt l-informazzjoni fuq l-arrest tiegħu qabel ġie arrestat lil Melvin. U biex issostni wkoll dan l-argument il-prosekuzzjoni tallat ritratt mill-mobile ta' Jorgen Fenech. Ġifieri dalli ħanejt instab fuq il-mobile ta' Jorgen Fenech fejn rajna lista ta' nies possible contractors jew instigators fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u fost dawn l-ismijiet hemm George da Giorgio. Ġifieri din il-lista ingħatat minn Keith għax sintendi kemm Jorgen u kemm anke l-investigaturi qed jgħidu illi l-informazzjoni qed tiġi mogħtija u din eventwalment waslet għand Melvin Tewma. Għalulu wkoll pereżempju meta Melvin qallek li sab min joqtolha. Għalfejn wassalt il-kelma lil Keith meta inti stajt pereżempju tmur għand il-pulizija jew twissil il-familja ta' Daphne x'kien se jiġri u qalilhom rid nipprova nifhem x'ġara. Infatti hawnhekk il-prosekuzzjoni bdiet tgħidlu kont ħabib mad-deputat kummissarju ma tkellimx miegħu. Ma mhux tirrapporta ħjoqtlu l-Daphne. Kont taf lil-Rea Kwelejna ma tkellimx miegħu, stajt mort tagħmel rapport anonimu ma mortx tagħmlu għażilt l-ar waħda li tipproteġi persuna. Eżatt. Ġifieri Eżatt, ġiju għalulu inti kellek daqshekk kuntatti ma' nies. Jekk vera ma rridx li tinqatel. Jrid iżomm is-sitwazzjoni kalma, jrid iżomm il-kontroll. Vera ma rridx li tinqatel kont mort tiġrant il-pulizija jew tmara tifhem Daphne tisma'. Fil minnhom saqsi qallu ma morx tgħidilhom il-familjari jew lil Daphne nifisha. U għallhom rid nipprova nifhem x'ġara, Jorgen, rid nifhem ma kienx diskors sar. Eżatt. Dik fuq il-120,000 euro. Tinsiex hemm u fuq il-120,000 euro ma qallux le, qallu san kelmek. U l-prosekuzzjoni għalklu għalfej għatlu s-san kelmek. Għala xjena rrit immur. Inkellem il-Keith u niprofa. Nifhem x'diskors sar dakinhar tar-ranch. Il-prosekuzzjoni għaltu kol fem minnhom kif jista' jkun li qatt ma staqsejt il-Melvin dak kien iġiblek il-ħobs, ir-ranch kien iġiblu l-ħobs. Kif jista' qatt ma staqsejt il-Melvin minn ħajoqtola. U Jorgen qallhom le ma staqsejx ma kienx affarija.
Il-prosekuzzjoni għatlu kol din ednija, inti CEO ta' Thomas Gross biċajt il-postman, dik waħda mill-affarijiet li għatlu għetti li qabel. U Jürgen Fenech għal rrit nkun naf xed jiġri, ma kienx diskors ta' fuq il-telefon. Eżatt, u l-prosekuzzjoni għadlu ma li qed jinħema pjan taqtil kien diskors fuq il-telefon għaxu kien kellem il-kit għalhekk naħseb. Għax aħna għamilna l-lista għalhekk qed naqra Għamilna 4 ijiem nisimgħu. Ħandumu ħafna u din lista li għamil Bert l-online editor tagħna li kienet jgħin ħafna fil-live blog allura qed induru magħha wkoll. Il-prosekuzzjoni reġgħet qabditlu ma' ġifieri inti għamil sentejn toħroġ il-flus waħdek minn kellha ma kellek xejn x'taqsam mal-omiċidju u ammetta dik il-ħaġa ma jgħid li ma kienux għall-omiċidju. Għal eżatt, għal ħafna minnhom kienu droga. Eżatt, ir-recordings, eżatt, semmejni wkoll kif jista' jkun laqat ma smajthom qatt ma għamilt kopja li jekk kienu jimplikaw ir-recordings. Il-prosekuzzjoni nnotat ukoll li fir-recordings Jürgen qatt ma semma din tal-50K li tal-Melvin fir-recordings ma tissemmewx il-50,000. Jew qatt ma ta' indikazzjoni li l-ewwel darba li tissemma fl-interrogazzjoni. Eżatt, differenza di il-prosekuzzjoni qed tgħidlu. Inti lilna qed tgħidilna li dawn daħluk f'bassla li inti l-vittma tagħhom hekk. Però fir-recordings m'hemm l-ebda indikazzjoni meta qed tkellem il-Melvin fir-recordings. Fl-ebda moment intom smajtuhom dan, fl-ebda moment ma tinstema tgħidlu x'għamiltu x'għamiltu x'daħħaltuni fiha m'hemm xejn minn dan il-kliem li qed jgħid issa, m'hemm xejn minn dan il-kliem li jindika li Jürgen huwa vittma. U Jürgen jibqa' jsostni l-pulizija m'għandhomx kollox, m'għandhom biss 7 recordings. U li jgħid li hemm recordings oħra. Recordings ma natawx minn Melville Tewma. Għallhom intom 7 recordings kull mandkom. Eżatt. Imma l-prosekuzzjoni għaltlu inkluż dawk li hemm li qed jallega li hemm fuq Keach Cambry. Inkluż dawk. Ma l-prosekuzzjoni għaltlu f'dawk ir-recordings li għandna inti dejjem anzi fuq qed mir-recordings jgħidlu issa m'hemmx tagħmel li hemm bżonn nerfa' jiena affiċta. Dik smajtuha kemm fir-recording u kemm fl-interrogation għax fl-interrogation kienu il-pulizija meta arrestaw semmaw ilu. U jidilli li meta semma ilu kien qallhom mhux se nikkummenta. Nikkummenta fil-moment opportun ma rrispondix għalija dik. U l-prosekuzzjoni qaltlu l-aħħar waħda kif inti qatt ma semmejt lil Kit fir-recordings. Ma mbagħad hemmhekk baqa' jsostni li recordings fejn jissemma Kit hemm imma m'għandhomx. U baqa jgħid li kien leali lejn Kit li refa' responsabilità biex jikkalma s-sitwazzjoni u kien ħabib leali lih. Ħanalqu ħanibdew nagħlqu waħda ta' vera. Naħseb kollox semmejna. Lawrence Kutajar jom ġol-pool tal-ġurati. Mela. X'kienet dik? Nhar it-tnejn li għadda, naħseb ħarġet l-ewwel darba, ma nafx hekk ma ġratx il-ħadd. Jider illi jista' jkun u naħseb il-ħaġrat, eżatt. Għax Monday morning kif tħanna niftakar illi il-prosekuzzjoni għajmet isu punt illi jisma' da kif il-difiża kienet taf li l-kummissarju kien qed jom fil-lukanda fejn hemm il-ġurati. Mela Newsbook ħarġu storja qalu isma' aħna għandna ritratt mhux se nippubblikaw imma għandna biex tkunu tafu ta' dakinhar kummissarju Lawrence Kutajar li semma diversi drabi f'dal-ġuri li saru anke allegazzjonijiet fuqu illi qed jom fl-istess lukanda. Marjom fl-istess lukanda fis-swimming pool tal-istess lukanda fejn qed joqogħdu l-ġurati. Issa id-difiża ammettiet ukoll li rċivit informazzjoni minn xi ħadd li kien fil-lukanda jew jaħdem fil-lukanda illi l-kummissarju vera kien qed jom fl-istess pool fejn hemm il-ġurati. Id-difiża minn fejn qed iġiba din l-informazzjoni. Eżatt. U kif baqgħet l-imħallef qaltilhom preżentaw li nota uffiċjali. Biex ngħidu kollox l-eks kummissarju qed jgħid kombinazzjoni. Eżatt. Ta' dik il-post. Sarkastika. Sorry ma rajt. Li ma kienx hemm tabella. Ma kienx hemm tabella, speċi da ma jgħid da ma jkunx hemm tabella tgħidlek hawnhekk hawn il-ġurati fejn konna flew il-ġurati. Hekk qed jgħid li kien żball ġenwi. Eżatt. Ek dik kienet tal-pool ġifieri, m'għandniex informazzjoni li kellem il-xi ġurati jew il-tamax le sewwa ġifieri. Ovvjament. Imma insomma, it-raised eyebrows kif ngħidu għax. Eżatt. Ma ħaditx pjaċir li persuna li huwa qed jissemma fil-każ jgħid fl-istess post fejn hemm il-ġurati li suppost ħadd ma jkun jaf min huma. Eżatt.
ħanalaq ta' vera, mela, bħalissa qed jitkellem issa as we speak, issa qabad jitkellem Charles Mercia. Charles Mercia. Mela dik li tissejja Haringa, Mark. Haringa, mela, daj fisel ħajala il-kas, ġviex issa qabad jitkellem. Le, u qed jippreżenta mhux ħajala il-każ, anzi pjuttost ħajiftaħ jisu l-każ tad-difiża jekk nistgħu nispjegawha hekk. Mela, u qed Fadal ġifieri. jispjega il-każ minn għajnejn id-difiża qed jgħid għalfejn ma jistax jinstab ħati, ġifir niftakar xaġa ċara li għal l-Jorgen Feneħek it-tuħx iktar mill-li missu. Lil-ġurati għal. Lil-ġurati. Qed jispjega x'ħajkun qed jippreżenta fil-każ tiegħu, ġifieri inkluż ix-xhieda illi ħajkunu qegħdin jitilgħu fisem id-difiża. Fil-qorti smajna li jista' jkun id-difiża tkun qed tittella bej 4 u 5 xhieda. Fil-ġranet li ġejjin. Fil-ġranet li ġejjin. Ngħidu forsi minnar il-ġimgħa pereżempju. Eżatt, l-Haringa bdiet il-bira. Tibbeħet lieta l-lum l-erba. Eżatt, tkompli dal-għodu, issa jew ikompli war nofsinhar jew nibdew nisimgħu l-ewwel xut tagħhom. Ok, ġifieri dil-ġimgħa żgur se nibdew nisimgħu x-xhieda. Eżatt. Smajna l-ewwel wieħed li kien Jorgen innifsu ma għadhom ġejjin xhieda, nafu kemm hemm xhieda 4 Bejn u 5. 4 u 5 qalet. U kemm qed naħsbu li fadallu dal-ġuri ġifieri issa. Ma nafux, ovvjament, bi kjarezza, però nistgħu ngħidu li wara ix-xhieda tad-difiża mbagħad issir ir-replika min-naħa tal-prosekuzzjoni, ġifieri jerġgħu they counter argument. Il-prosekuzzjoni terġa' targument għalfejn għandu jinstab ħati. Eżatt. U mbagħad ikun hemm il-kontra-replika, ġifieri dejjem tispiċċa d-difiża bl-argumenti tagħha u mbagħad finalment ikun hemm l-indirizz tal-imħallef li tispjega l-fatti kollha li ġew preżentati imma mill-aspett legali. Ġifieri tispjega lill-ġurati kif għandhom jagħmlu d-deċiżjoni. Eżatt. Min aspett legali ma tistax ovvjament tikkummenta dwar. Eżatt. Ġifieri aħna għax ma tistax tindaħal fid-deċiżjoni avolja jemħallef. Eżatt. Id-deċiżjoni dwar jekk Jorgen u xħati jew le se joħdu dawk id-disa ġurati. Eżatt. Ġifieri issa jmissna nisimgħu x'qed jgħid Charles f'dal-ġranet, l-avukat tiegħu. Imbagħad ħa nisimgħu aktar xhieda tad-difiża, imbagħad il-prosekuzzjoni se terġa' tagħmel l-argumenti ir-replika jgħidula għalfejn għandu jinstab ħati, id-difiża terġa' tagħmel l-argument għalfejn jinstab ħati, għalfejn għandu jinstab mhux ħati. Imbagħad l-imħallef tagħmel l-indirizz tagħha li fih tispjega lill-ġurati kif għandhom jaslu għad-deċiżjoni mingħajr ma tagħti ġudizzju tagħha. legali. Imbagħad il-ġurati jidħlu jiddeliberaw. U mbagħad noħorġu bil-verdict. Kemm nafu kemm ħajdhom jiddeliberaw? Le, ma nafux. Le. Idumu kemm idumu Mala darba jitlu joħorġu biss b'verdict. Ġifieri jekk ma jaslux għal qbil jibqgħu sakemm joħorġu. Jista' jagħmlu sigħat, jista' jagħmlu ġranet. Eżatt. Mbagħad jieħdu votu xek bejnietom, din irċivejna ħafna mistoqsijiet fuq kif issir din, imbagħad nirrisponduhom f'episodju li qed nippruvaw kirna xxietna nagħmluh, imma bqgħu bagħtulna l-mistoqsijiet għax di waħda mill-iktar fejt li staqsejna kif tiġri dil ħaġa. Jitlu jiddeliberaw. Jitlu jiddeliberaw, joħorġu il-prim ġurat jaqra jew taqra il-verdett tismaħna ġejna tibda bl-akkuża daqshekk kontra daqshekk. Mbagħad mhux dakinhar stess. Ħanispjega ħielek malaj. Mela, il-prim ġurat toħroġ u tajt ma nafx b'7 voti kontra 2 qed insibu lil ħanatis Klara Farrugia ħatja jew mhux ħatja ta' u taqra l-akkuża. U mbagħad immorru u b'6 favur u 3 kontra tinsibu skont kemm ikun hemm għal kull akkuża jkun hemm vot. Għax hemm żewġ akkużi. Eżatt, u fil-każ ta' Jorgen għandna l-kompliċità u l-assoċjazzjoni kriminali. Jorgen huwa akkużat li huwa kompliċi fil-qtil u li assoċja ruħu ma' nies kriminali. Irid ikun hemm vot għatnel li huma. Eżatt. Ġifieri huma jistgħu jsibuh ħati fuq waħda u mhux ħati fuq l-oħra. Ekku. Jew ħati fuq 2. Jew mhux ħati fuq 2. Imma fuq żewġ akkużi se. Eżatt. U se taqra żewġ voti isa u jew minnu l-prim ġurat jew minni. Jiġifieri imbagħad huma ma jagħtux sentenza l-ġurati, le. Le. Is-sentenza tagħtiha l-imħallef għabbażi tal-verdett. Ġifieri imbagħad l-imħallef tara x'kien il-verdett u tagħti. Jiġifieri jekk il-verdett ikun 8-1, mela sentenza ħatkun x'aktarx fil-massimu. Fil-massimu, omor jew 40 sena pereżempju. Issa, jekk pereżempju jiġu 5-4, mela ħanibdew minn 10, ħafna nies jistaqsu għadi wkoll staqsejtu ilna. Jiġifieri biex jinstab ħati jridu jiġu 9-0 bil-fors. Le. Le. Bil-maġġoranza taħdem. Eżatt. U għalhekk huma 9 biex ma jistgħux jiġu
mhux hekk? Odd number biex dejjem ikun hemm xi tip ta' maġġoranza. Issa jekk f'każ jinqala xi ħaġa lil xi ħadd mid-disa ġurati tinsiex għandek is-supplenti li ħajkun qed jieħu over u bekk qed jisma' l-proċeduri kollha biex ikun jista' jieħu l-verdict. Dawk id-disa li bdew għadhom dawk id-disa. U hemm 6 reserves imma dawk 6 reserves għadu ħadd ma ġie minn fuq il-bank ta' reserves biex niftehmu. Le, anzi pjuttost naqset waħda mir-reserves. Jerġa'. Eżatt, u ġifieri imbagħad ħajjgħidulna. Dik għadna sa rridu naraw kif se tiżvolġi. Iġifieri għax għadni niltaqa' ma' nies li għadhom jistaqsuni qed jgħiduli iġifieri jekk Jurgen mhux il-mastermind. Allura dan ifisser li mhux se jinstab ħati ħanerġa' ngħidu diġà għednija illi Jurgen mhuwiex akkużat li għal mastermind. Le, u akkużat bil-kompliċità u bl-assoċjazzjoni kriminali. Il-mastermind ma jeżistix fil-liġi, mhuwiex akkużat li hu l-mastermind. Jiġifieri jekk Jurgen ma kienx il-mastermind, jiġifieri ma kienx waħdu li ordna jew ma kienx waħdu li jagħmilha, imma kien kompliċi. Jista' xorta jinstab ħati il-full u jeħel il-full li Malta huwa l-omor. Fil-rekwizitorja ġifiri fl-explainer li kien ta' l-avukat Ant Nivella fil-bidu tal-prosekuzzjoni. Kien għal li kull persuna għandu ir-rwol f'omicidju u mhux neċessarjament irid ikun il-middleman jew l-mandant, għalhekk għandu ma jfissirx li mhuwiex kompliċi. Eżatt, ġifieri anke jekk mhux il-mastermind, dejjem jekk kien involut Jurgen, għandu jinstab ħati u għandu jeħel. Ġifieri m'għandux għalfejn ikun il-maqx ħafna nies jibqgħu jgħidulna imma jekk mhux il-mastermind mela ħajqa kollox. Għalhekk huwa akkużat bil-kompliċità. Għalhekk huwa akkużat bil-kompliċità u mhux mastermind. Jurgen kif jidher? Kif kien jidher da 30? Mela, waqt ix-xhieda tiegħu fil-bidu kien mhux fil-bidu, kważi throughout ix-xhieda kollha ħanajt illi kien kalm. Ovvjament, meta bdiet tafsu bil-mistoqsijiet tqal, stajt innota li mhuwiex qed iħossu komdu, però ma kienx anzjuż, ma kienx qed jiċċaqlaq ħafna, ma kienx qed jidher irrabjat, kien pjuttost kalm u kompost. Infatti, il-prosekuzzjoni baqgħet isa tipprova titfaħħielu every now and then. Studjajta tajjeb l-interrogazzjoni, studjajta tajjeb in-narrattiva, il-recording studjajtom, isa bdiet tal-lega li il-demeanor tiegħu, l-attitudni tiegħu fuq il-pedana tax-xhieda għax studja, għax prepara lilu nnifsu għal din ix-xhieda. U l-ġurati kif kienu qed jirreaġixxu bħal meta bdew jitilgħu il-ġurati kont sorpriża ħafna ma saqsewx mistoqsijiet. Lil Jurgen il-ġurati ma saqsewx mistoqsija waħda fl-aħħar tal-xhieda. Dik tfisser li ddeċidew xiex. Vija u vad. Ma rridx ngħidlek li għax għall-ħares diġà iddeċidew għal dak ifisser illi dawn għadhom laqas bis-semgħu il-verżjoni tad-difiża, għax tinsiex issa ħanibdew nisimgħu x-xhieda tad-difiża. Jista' jkun hija ejja, tinsiex da minna 4 ijiem nisimgħuh. Imma kienet evidenti, ġifieri. Ma kellhom bżonn ikun aħna stennejna li wara il-kontrażami ħajkun hemm rieżami jgħidulu ġifieri forsi id-difiża tarġa' saqsi biex tikkjarifika ċertu affarijiet li ħarġu mill-kontrażami li wkoll ma kienx hemm. Imma mbagħad assumejna ġifri konna lesti li issa min jaf kemm ħajsaqsuh, niftakarni dorna il-ġurnalisti u dejna jgħidu min jaf kemm ħajsaqsuh il-ġurati, imma minn dan ma smajna u rajna xejn. Fil-fatt issa aħna nirrekordjaw għadu kemm telet li notification tagħna tal-live-blog tagħna. Aħna qegħdin bħalissa hemm Charles Melġi aħna nirrekordjaw qed jagħmel l-argument għalfejn għandu jinstab mhux ħati. U bażikament qed aħna batna notification lin nies li huma subscribed mal-app tagħna kienu tagħmlu jkollkom notifications tal-breaking news u d-difiża qed ngħidu d-difiża qed tgħid isma' l-istorja, il-każ kollu huwa fairy tale u l-ġurati qed jgħidulhom dubju wieħed ifisser li għandu jinstab mhux ħati. Mela, ħanalqu għax illum għażiżnija daqsxejn imma bil-forsa domna għażiżnija fis-sens li domna fil-ħin sewwa. Imma ridna nipprovaw nsemmu kollox. Kienet kbira din u diet ngħidlek rarissima li tiġri. Dan huwa wieħed mill-ikbar każi naħseb fl-istorja tal-pajjiż, bil-fors kellna nieqfu. U Jurgen qatt ma semma leħnu. Jurgen qatt ma semma leħnu kienet l-ewwel darba ridna naraw nkunu fair ma' żewġ naħat. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna jekk wasaltu saw. Nafx jekk min ma laħaqx wasal saw, m'hemmx tagħmel min laħaq wasal nirringrazzjawkom.
Ibqaw batulna, jekk għandkom mistoqsijiet, ibqaw batulna fuq timestock@timesofmalta.com, qed nieħdu nota ta' kollha, tal-mistoqsijiet kollha, ħanippruvaw nfittxu fuqhom u nsibu l-mument opportun, kif jgħid Jurgen, il-moment opportun biex nirrispondu l-mistoqsijiet. Tuna ċans sakemm nirrispondu. Qed nirċievu wkoll tu bifer, ġil nirċievu emails li ma jkunux mistoqsija, ma jkunu prosid vera qed nieħu pjaċir, qed nifhem il-każ, hemm min jgħidilna naqra l-blog imma mbagħad il-podcast jenni nifhem iktar, hemm min jgħidilna jien ma naqra xejn għax m'għandix ċans allura nisma' l-podcast biss, u allura darba fil-ġimgħa ngħid inkun naf xejn jiġri bil-podcast, insomma qed nirċievu ħafna kummenti li jagħmlulna ħafna kuraġġ. U għal daqstant, jekk taħsbu li qed nagħmlu biċċa xogħol tajba nitolbukom you subscribe, ġifieri il-podcast isir b'xejn, ġifieri il-podcast issibu fuq YouTube b'xejn. Laqqas biss għandna reklam, ġaqas indejquk bir-reklami waqt dan il-podcast. Però jekk inti tixtieq taħseb li qed nagħmlu biċċa xogħol tajba u tixtieq tenna inħeġġuk biex tagħmel subscription għal-Times of Malta, ġifieri subscription palissa ma nafx kemm jeżgħat imma xu ċek ċika ġifieri b'xi prezz ta' kafè kuljum, fimt, ġifieri mhux flus tad-dinja l-oħra. Jekk taħseb li nagħmel biċċa xogħol tajba, tkun qed tagħmlilna kuraġġ għax kif tista' timmaġina biex intellgħu xi ħaġa bħal di tiswa ħafna flus u ħafna riżorsi. Dan hemm ħafna nies involut. Ġifieri taraw lilu l-Klara. F'dil kamra magħna ikun hawn ġili 3 jew 4 minni soħra li ma jkunux qed jidhru wara l-kameras, xi ħadd jagħmlilna l-fact checking waqt li qed ikollna editur, xi ħadd li jagħmilna l-fact checking taraw x'qed ngħidu, xi ħadd li jżommilna l-ħinijiet, xi ħadd il-kamera person, ġifieri hija production li tieħu ħafna xogħol, ħafna ħin u ħafna flus. Napprezzaw jekk tagħmlulna subscription. Jien niftakar is-sena l-oħra meta konna bdejni għad subscription kienu jiltaqgħu min nies jgħidu li l-istrina kontu b'xejn għax ma ħallejtux b'xejn qed nara kera di li titgħamel subscription mat-Times. U l-argument tagħna dejjem kien isma' jekk tridu prodott illi huwa tajjeb raffinat u hekk dan il-prodott jiswaw il-flus u bil-fors għandna nagħmlu għadin. U jekk illum qed taraw dawn il-prodotti li qed nagħmlu l-blog u dal-podcast qed tgħidu dan huwa prodott tajjeb, dak huwa r-riżultat ta' dawk in-nies kollha illi jemmnu fina s-sena l-oħra għamlu subscription u għenuna finanzjarjament biex inkunu nistgħu nollu l-kwalità b'dan il-mod, jiġifieri kollox jaqgħad ma' kollox. Allura naf li kien appell daqsxejn twil. Isu tal-kappillan wara li tidħol il-vara fil-festa. Imma l-puntu jekk vera temnu napprezzaw ħafna jekk tagħmlu is-subscription. Nerġa' ngħidilkom it won't break the bank. Ukoll ibatulna l-mistoqsijiet. Grazzi ħafna. Grazzi lilek, Mark. Ħaniqfu nparlaw. Il-ġurnata tajba probabbilment nerġgħu narawkom għal episodju ieħor dil-ġimgħa. Maħer ma wedhom xejn għax ma jiddependi kollox. Forsi narġgħu narawkom. Min ħajkun l-ewwel xut tad-difiża. Eżatt. Insomma, jiġi meta jiġi għad darba li jmiss. Grazzi ħafna tal-segwejtuna. Grazzi Klara. Grazzi Mark.